Mill-mara ta' inspirazzjoni ħdejna għandna r-raġel ta' suppost inspirazzjoni, suppost jispirana biex propju nagħmlu ħafna workouts u biex insobu kemm jista' jkun lilna nfusna fit, tajbet ngħidha. Mela, Ma tispiraxni, suppost Mateo, le? l-iskop mhux li tagħmel ħafna workouts, ġifieri l-iskop li tasal li inti tkun figura sabiħa u jkollok saħħa li tgħid isma' inti gawdejt ħajtek għax da xi darba kulħadd irid imut, imma kif ngħixu għall-ħajja tagħmel differenza. Hemm pereżempju Idealment inkunu. mhux hekk hemm min jgħidlek issa mhux aħjar tbejjeb ħadd gawdi u tixrob ħalli speċi inti tagħmel ħajtek kollha kuntent u ferħan. Fil-verità l-kwalità ta' ħajja li tgħix tkun differenti minn dak li jkun ovvjament jekk ikun daqsxejn iktar Ħadbat iktar. healthy. Ħadbat Hemm ċans iktar. iwa, hemm ċans li nbagħtu. Ħammorru pass qabel il-workouts. Għalfejn huwa importanti u forsi wieħed jara ħela ta' ħin li tagħmel warm-up. Ekku. Mela, ara, il-warming up jippreparana għas-session li ġejja, jiġifieri u x'inhu qisu qed nifixxu t-tapit biex imbagħad nitlu fil-kamra li nixtiequ. Jiġifieri l-iskop tiegħu mhuwiex illi aħna nkunu ġa bdejna il-workout as such, imma li nagħmlu qisna rehearsal, li nagħmlu ftit movimenti illi huma simili ta' x'aktar x'ħankun qed nagħmlu waqt il-workout biex jisimna jkun preparat. Mela jekk għall-mod tal-kelma janħaddem saqajja u ħanuża ċertu weights saqajja, qabel nagħmel l-istess exercise li kont se nagħmel waqt il-workout. Però ma nkunx qed nuża weights magħhom. Jiġifieri, kemm inkun qiegħed nagħmel effort, ikun ħafna inqas milli fil-verità ħa nagħmel waqt il-workout. Però l-moviment huwa eżatt l-istess. Ipermetti li ġvinti tkun taf x'workout ta' tagħmel. Eżattament, Biex tkun taf il-warm-up tiegħu. Da qed nitkellmu li xi ħadd mhux kif anke tkellimna fil-ġimgħat li għaddew, qabad mar il-ġim qalu iwa issa nagħmel li jiftilli. Għax aħna bla pjan maħna ħanamlu xejn. Ħa nispiċċaw number 1 infarku moħħna ma sarejtx nagħmel wara din, ma x'nagħmel. U batt tasal id-dar tgħid ara, isni kważi qas għamil xejn. Jew tinserta waħda f'mitqamar tgħid illallu kemm stinkajt. Ma fil-verità jekk m'hemm struttura, qisu kull darba qed taqdef fil-vojt biex ngħiduha kif inhi, ikun hemm daqsxejn pjan. X'jista' jiġri jekk ma nagħmilx il-warm-up? Mela, jekk ma nagħmlux il-warm-up u morru mill-ewwel b'ċertu intensità għal ġol exercises li għandna pjanati, iċ-ċans huwa li nistgħu anke inweġġaw xi ftit. Ikun hemm min iweġġa' ftit ngħidu pereżempju jinnaf għandu xi strain, alright, forsi nagħmlu xi jumej boqna miġbut, ikun hemm iweġġa' aktar serju, din naraw aktar fl-irġiel. Illi jgħidulek isma' jien għandi nofsija, għajna ħanaqbad nibda l-weights, imbagħad mal-ewwel exercise ħaj ma x'għamilt. Ħassejt issa tiċrita jew ħassejtek jew ħassejtek. Dik hija kollha ħsara. Mela biex nifranka ftit ħin, hemm ċans li nitlef ġimgħat jew xhur imbagħad ta' training, jiġifieri mhux ħatgħinek żgur. Kif għandu persuna jipprepara lilu nnifsu qabel is-session li jkun se jagħmel? Tajjeb, mela l-ewwel qabel kollox vera interessanti sabu illi qabel it-training hemm min għandu l-idea illi iktar ma nisma' mużika forsi li qisha tħabbat li qalbi li qisni ħammur ħanoqtol lil xi ħadd, iktar ħajkun motivat għal dik il-workout. Fil-verità sabu li l-aħjar qabel workout inkunu iktar rilassati. Jiġifieri anke mużika li tirrilassak ħatajnek biex inti tidħol fil-workout u mbagħad anke il-workout tiegħek tkun aħjar fil-verità. Mhux waqt il-workout ma tix isek torqod, però qabel anke tipprepara ruħek b'dan il-mod vera interessanti. Di ma tantx hija faċli qed tgħid għaliex ħafna drabi anke tmur kwalinkwa ġim, il-mużika tkun pjuttost fast. Eżatt, ta' waqta iva importanti li tkun hekk, però ta' qabel. Il-warm-up mhux fl-istess post tagħmlu. Mela, ikun hemm min pereżempju għal-mod tal-kelma jparkja l-bot. Apposta u di vera sistema li toġobni. Ħalli anke u jimxi dik l-10 minuti tgħid sakemm wasalt hemmhekk. Allura qisaluk il-warming up diġà bdejt tagħmel biċċa minnha sew fejn inti mxejt. Allura ma silsijak ħaddimthom, reġa' għadda ċertu dem madwar ġismek kollu. Inti diġà qisek biċċa sew mill-workout tkun lesta, x'inti you are warmed up kif jgħidu, inti iktar qiegħed sħun biex nużaw dik il-kelma. Allura jisma' magħha. L-aħħar darba ma xejn kont rajt filmat fejn iġiblek il-ġim u kulħadd qed jipprova juża l-lift minflok jitla bit-taraġġ. Idealment anke li nitilgħu bit-taraġġ. Jiena nara ħafna kważi jiġġieldu biex jipparkjaw quddiem il-bib tal-ġim. Ġifieri ironika l-ħaġa. Meta hawnhekk qed jgħidilna isma' tagħmel iktar sens li parkjaw ftit metri l-bot ħalli dak li jkun forsi. Diġà bdejt qisek eżatt, vera b'mod light, b'mod ħafif ħafna, bdejt timxi ftit u dik tagħmellek ħafna tajjeb għal warming up kif qed ngħidu. Kont qed titkellem fuq kemm meta tibda tħabbat il-qalb. Huwa importanti, huwa tajjeb li l-qalb tħabbatlek ħafna, ġifieri jew aħjar isma' le. Mela, ara, kollox taħt kontroll. Kollox saf fuq saf, ġifieri ma nistgħux ngħidu mela jiena minn bil-qiegħda ħanitlaq niġri sparat.
u qed nagħmel tajjeb. Mhux xi ħsara ta' ġifieri l-bniedem anka fi żmien il-qedem, jekk pereżempju fil-qiegħda u fil-jara jien nafx dinosawru wara l-bieb u se qed jgħid ara ħanibda nwarmja l-ewwel, batu jiġri kemm. Tajjeb, però għalfejn tagħna li kemm jista' jkun innaqsu ir-riskju ta' inġeri, iva, tajjeb illi aħna nibdew bil-mod u nibnu fuqha biċċa biċċa. Ma ninsewx l-iskop tagħna mhuwiex illi ejja ħantelqu ħanara x'nista' nagħmel f'din nofsija, imma dik in-nofsija nagħmilha sew u nagħmilha b'mod strutturat. Ma permetti li sa morru forsi pazz mill-warm-up. Illum il-ġurnata anki għal-kemm minix ħabiba ħafna mal-ġims, pero l-ftit drabi li mort minn kelmu mhix riċenti. Xorta ħafna mill-magni, per eżempju jekk tpoġġidek, ikun jibda jirmarka li kemm qed tħabbat qalbek. X'inhu l-ideali li hemm xi rata li idealment iżomma stabbli, per eżempju, idealment iktar mażida aktar aħjar. Kif taħdem? Mela tajjeb ħafna. Fil-verità jiddependi anka minn kemm inti għandek esperjenza. Mela persuna qed tmur l-ewwel darba l-ġim, anka min ikun qed jgħinha forsi trainer tagħha mhux se jgħidilha isma' ejja ħanamlu exercise li bih qalbet tkun qed tħaddem kważi bejn 80 u 90% tal-massimu tagħha. Għax dak għalija jista' jkun too much u x'jiġri, forsi anke taqta' qalba. Fil-verità rridu nibnu saf fuq saf kif qed ngħidu. Ġifieri anke kien kunu ġogru. Minkejja l-età, għax jiddependi ħafna mill-livell ta' esperjenza wkoll li għandek. Ġifieri hemm min għandu età kbira u kapaċi ħafna anzi imur bejn 80-90% tal-massimu tiegħu, dik il-qalb tibda tħabbat ħafna fejn hemmhekk ikun qisu anke ċertu forma ta' elit ngħidulu, jkun daqsxejn avvanzat anke fil-livell tiegħu ta' fitness. Però noqogħdu ħafna attenti x'nagħmlu anke kif ikunu ġew grupp. Ma jfissirx illi għaxem il-trainer tagħna qed jgħid li jisma' jiena ħanagħmel dak it-tip ta' exercise. Jiena bil-fors irrid nagħmlu perfett jew bl-istess intensità tal-persuna li qiegħda ħdejja. Għax dik forsi għandek aktar esperjenza minni, għax forsi dik jien naf, forsi anke toqgħod iktar attenta x'tiekol, allura anke l-livell ta' fitness tagħha jiena daqsxejn iktar. Importanti li aħna nitilgħu tarġa' fuq tarġa'. Le ma kont ma nafx għalfejn taħt l-impressjoni li pereżempju tfajla ta' 16-il sena, 18-il sena, ma sax qabilha miegħi li għandi 35 sena u ma xi ħadd li għandu 50 sena, ġifieri ma nafx kont taħt l-impressjoni li iktar ma tkun żgħir, iktar tista' forsi between inverted commas tissawwat u iktar tista' Iċ-ċans hemmhekk qiegħed, però fil-verità jekk anke nikkumparaw jien naf nifsemmu tifla ta' 16-il sena. Illi pereżempju dejjem bil-qiegħda u qatt ma tiċċaqlaq. Ma persuna li b'mod regolari anke għandha 55 sena tiċċaqlaq. Tal-55 sena bla dubju ta' xejn tkun iktar b'saħħitha minn dik ta' 16, ġifieri l-età assolutament mhux kollox ma hija relevanti f'dan. Jiena ħobb insemmi ħafna l-Madonna pereżempju, hemm min jgħid li ma dik kollha plastic surgery u affarijiet. Vera, però jekk naraw anke kif tiċċaqlaq. Ma nimmaġax li tiċċaqlaq daqshekk tajjeb il-plastic surgery, ġifieri jridu naraw kollox. Fiżikament vera fit, ġifieri m'għandux x'jaqsam sejleta. Imbagħad naraw tfajli ta' dom żgħar forsi anke kantanti stess biex nikkumparaw ma' kantanti oħrajn illi bil-kemm jiċċaqalqu ġifieri. Waħda Madonna turik ħafna li iżżomm ruħha kemm jista' jkun. Apparti stretching tradizzjonali, hemm xi metodi differenti li nistgħu nużaw hekk li tissuġġerilna? Ekku, mela ara, dejjem bl-aħjar ta' gwida professjonali, ġifieri kemm personal trainer u anke physiotherapist ikun jista' jgwidak anke skont inti il-bżonnijiet li għandek bżonn. Però fost l-affarijiet oħrajn hemm dak li jgħidulu foam rolling. Dan huwa jkun qisu boċċu qisu romblu illi jkun magħmul apposta biex inti tqedu taħt il-muscles tiegħek illi forsi qed juġawk jew li forsi tant għandhom bżonn jistreċċjaw. U dan il-metodu sabu li qed jgħin ħafna anke dak li jkun biex jirrikaverja minn ċertu injuries ukoll. Ġifieri again ma nużawhomx għad-doċċ jew nipprova nesperimenta fuq ġismi għax ikun hemm ċans li iktar nagħmel ħsara milli ġejt jekk ma jkollix l-informazzjoni tajba. Però iva hemm prattiċi deħlin ukoll u ilhom forsi li daħlu wkoll ftit oħrajn illi mhux biss nibqgħu aħna b'mod tradizzjonali kif qed naraw fl-istampa dak huwa tip ta' stretching tradizzjonali ħafna. Li m'għandek bżonn xejn, ġast lilek innifsek. Lilek innifsek ukoll ta' jkun hemm min jirriskja pereżempju jekk ngħidu aħna hemmhekk il-persuna anke jkollha nuqqas ta' flessibilità f'saqajja. Hemm ċans ukoll ta' inġeri għal min forsi jibqa' jimpika li rrid nagħmilha. Noqogħdu ftit attenti, jiġifieri dejjem nimxu pass wara pass, mhux ċumbu nipretendu li dak li ma għamilniex f'40 sena nagħmluh f'jumej. Issa permetti li bħala bniedem li suppost għandek daqsxejn esperjenza mhux ħażin. Sewwa. Ġifieri taħdem huwa xogħolok li taħdem ma' nisek. Jekk niġi jiena l-argument u hija l-ewwel darba tiegħi, kif tkun taf fejn dik l-individwu jekk konna qegħdin naraw dan il-xott hawnhekk qiegħda tipprova tlaħħaq u mhux qed jirnexxila
inti kif tinduna l-instructor, kif jinduna li dik il-persuna sma' inut li tibqa' tisforza għax mhux se jirnexxila. Ekku, mela, Mill-esperjenza jew mit-tul kif. Mela, milli tosserva mbagħad ukoll, jiġifieri il-persuna qabel ma anka normalment tikkommettu ruħha għat-tul ta' żmien qabel ma tgħid isma' jiena ħanagħmel sena pereżempju nagħmel dat tip ta' programm. Ikun hemm perjodu fejn dak li ikun qisu forma ta' trial illi jgħid jiena ħanipprova ħanara kif immur. Ħanara huma x'parirituni. Da jotta li da tip ta' exercise jiena kif qed inħossni. Jiena qed inħoss li qed nagħmel improvements u bad abbażi ta' dak timxi l-qoddim bħal kollox, trid tipprova ftit. U anka trainer tiegħek jista' jtik daqsxejn testijiet, jgħidlek isma' ħanarak tagħmel dal-exercise, ħanara daqsxejn inti kif qiegħda bħala posture, bħala flexibility, eċetera, eċetera. U bażi ta' dak imbagħad normalment timxi l-qoddim. Imma dinja b'xi ħaġa vera nħobb nirrepetiha jien. Always listen to your body, mela jekk ġismek qed jgħidlek isma' meta nitbaxxet inħossu ġie hawnhekk. Dak mhux bil-forsi ikun uġieħ tal-isforz, tal-effort, ma jista' jkun uġieħ li qed jgħidlek isma'. Darek aħjar tiċċekkjah. Eżatt, ġifieri. U wieħed tajb li jikkomunika tajjeb mal-instructor tiegħu. Dik dejjem, dik number one. U anke bħala trainers aħna nikkomunikaw ħafna ma' physiotherapists, ma' nutritionists, għaliex hi xi ħaġa holistika. Tajjeb, ġifieri dunejnu ħafna xulxejn għax il-bniedem huwa kumpless minn kull angol. Jiena nirringrazzjak Matteus tal-li kull ġimgħa tiġi hawnhekk u nispera li nkunu ta' inspirazzjoni għal ħafna minni semmek biex jitħajru jiċċaqalqu xi ftit.